L-avukat mifsud ġiet vgata fis-sit tal-karozza tagħha baħriċċa f'April 2012. L-avukat Galia Farrugia qal li l-akkużat lab bl-emozzjonijiet tal-vittma x'kienet ħobbu u uża biex jikseb iċ-ċittadinanza Maltija. Ċar qabel ma nstabet mejta, l-avukat mifsud kienet għamlet rapport lill-Pulizija li El-Gadi prova jifga. Ħafna mill-każi li qed inwaslilkom f'dan il-programm, il-Pulizija issib evidenza fiżika li wassala biex issib minn kien responsabbli. Evidenza fuq il-post tad-delitt li juri s-sar u x'ma sarx. Imma fil-każ tal-lum, le. Baħar iċ-Xaq, fit-19 ta' April tal-2012, hom misjuba mejta f'karozza tagħha mingħajr li x'kien evidenza fuq il-post. Għal-programm tal-lum investigajt id-delitt tal-avukat Margaret Mifsud. Dakinhar Malta nħassdet. Il-mewt għalli għaddit Margaret, ma nixtieq għal ħadd laqsa l-dewwa tiegħi. Margaret kienet tħobbu. Terribbli, xokkanti. Jiena l-avukat Arthur Azzopardi, kont l-avukat tal-familja Mifsud fil-proċeduri kriminali Repubblika ta' Malta kontra Nizar El-Gadi, fejn xogħli kien li nirrappreżenta l-interessi tal-familja kemm fl-istadju tal-investigazzjoni u anki tul il-proċess kollu tal-kawża mill-bidu sal-aħħar. Il-Margaret dan kien każ iktar għal qalbi għaliex jiena u Margaret konna fl-istess kors fil-Fakultà tal-Liġi. It-tnejn li aħna mill-imsida bil-familja tagħna jafu li xulxin ukoll u anki fl-aħħar mill-aħħar tinsemmu kien każ serju u għaliex qed insemmu qtil ta' avukat, qtil ta' omm ta' ġiex titfal żgħar minn raġel li kienet tħobb u li miegħu kellha ġiex titfal. Margaret hija waħda minn dawk li ftit persuni illi ma naf lil ħadd li qatt qal kelma waħda ħażina dwarha. Margaret kienet persuna illi kulħadd jirrikonoxxi li kienet riservata, kienet mara tal-affarijiet tagħha, medija fulieda l-ewwel qabel kollox u taħdem bħala avukat ukoll f'linja tal-liġi li qatt ma kienet tinbagħat ma' ħadd, kienet taħdem f'linja ta' financial services, issolvi l-oġġett b'mod paċifiku. Tellieqa kontra l-ħin. Għad ċertu evidenza jew issiba dak il-ħin jew inkella ma ssiba qatt. Dan il-persuna kif spiċċa ma' Margaret? Storja twila, li forsi mhux daqshekk faċli spjega jekk ma titħolx fil-fond ta' min kienet Margaret Mifsud. Ovvjament aħna nafuhax kellimna diversi persuni, familjari u qraba fejn spjegaw illi minkejja li kienet separata, kienet istess illi għamletlu tajjeb biex lura f'2007 jerġa' jirritorna lura Malta. Jiena lil Margaret fil-fatt kont enta anki matul ħajjita, maħabba numru ta' diffikultajiet li hija affaċċjatu l-familja tagħha ma' Nizar El-Gadi. Però tant kienet bittir li trid il-familja tagħha maquda li t-tfal jitrabbew ma' missierhom, illi kienet istess li kienet insistit mal-Pulizija sabiex jerġina tal-permess żewġa u jidħol lura Malta wara li kienet kaċċa. Kien tela meta t-tfal kienu għadhom żgħar ħafna minn dak l-informati, kellhom xi two weeks jew one month iż-żgħira, telaq bla ma nfurmhom u wara mmont ta' żmien iż-żwieġ ġie null. Però xi 2007 u xtaqt jiġi lura Malta kellu problemi bil-viża. Ġejt mitlub, jiġri karba fil-veru sens tal-kelma kienet minn Margaret stess sabiex ngħinha tikkonvinċi l-Principal Immigration Officer sabiex jerġiena tal-permess biex Nizar El-Gadi jinġab lura Malta. Ma kienx brief faċli għaliex kulħadd kienet jaraf
اللي ما عندوش يجي أكتر شيء فملي لكن حيكون تا بروبليما على ماغريت وعلى ليدا برو ماغريت ستانت كانت تدع التاني وتنسيستي اللي تريت الفاميليا تاعهم أودا سنس إي وليدا ومسر وليدا اللي في الأخر من الأخر دان كان دريت تاعها برا تشيتادينا مالتية دريت تاع وليدا وكل خدمنا فوقهم وطبعا من جلورا نزار القادي نزار القادي أفاتشا نومرو ta' proċeduri għaw Malta, mux l-axħar proċedura kienet propju fej kien akkużatu bil-qtil ta' Margaret Mifsud. Pero qabel kellu proċeduri oħra għaw Malta, fostum u mux biss fejn kien ġi akkużat u eventualment instabħati, fejn kien għamel teddit ta' bomba fuq l-ambasċata Amerikana. Kawza li fija jien kont l-avukat tijaw propju għaliex kienet ingaġġatni Margaret Mifsud sabiex nidifendih. 2008 wara l-inċident li kellu ma' persuna fit-triq kienu qed aċċettat li jiddaħlu lura id-dar. Kellu kawża oħra wkoll fejn kien involut f'argument fl-akwati ta' Birk il-Kara viċin ħafna tar-residenza ta' Margaret fejn kien ħala daqqa ta' sikkina fejn hu kien il-vittma u kien akkużat ukoll u anki jien hemmhekk kont irrappreżentajtu dejjem fuq istruzzjonijiet ta' Margaret innifisha. Jien għalbidu ma stajx nifhem ma' din. Sewwa però meta tkellimt mal-familjari ma' ħbieb u anka sibna dajri tagħha fejn fih kienet tniżżel dak li kien għaddejja minnu u qed imbagħad tibdej fehem ma' jxix. Wara l-kawża tal-omiċidju, Nizar el-Gadi kellu kawża oħra li kienet instemat mill-qorti tal-Maġistrati fejn inqatat wara l-ġuri, però kienet titratta inċident għad-dannu ta' Margaret. L-24 ta' Marzu 2012 fejn hemmhekk kien ġara inċident id-dar. Fejn Nizar el-Gadi kien ġi akkużat mhix li eventualment instabħat ukoll li kien ipprova jifgħaħha. Kien tela fuqha u beda jifgħa u jgħidha l-għażla jew inti jew it-tfal. U jgħallet ovvjament għalet għazħuli li mbagħad kien waqaf minn jeddu. Kien tkeċċa mid-dar, però ir-raġel baqa' jiġri warajha. Alla vorja meta ġejna biex għamilna dik il-kawża Margaret ma kienx għadha magħna, però il-qorti kienet aċċettat bħala prova id-djarju ta' Margaret. U kienet tajt illi jgħidilha lilek għad inħallik tibki, tqatta' xarek bil-biki, it-tfal ma tarahomx, il-warrant tal-avukat noħodulek, dak li ħeddin tal-li ħin kessurulek. Fej għalla vorja bħala vitma ma setax tixet, orta wahda nstabħati li prova jifga l-Margaret ftit zmin qabel l-omiċidju, minkja jgħalli l-vitma ma kienx xedet għax ma setax tixet. Wa dak l-inċident, il-kuntant kien naqas, però raġib baqa kien persistenti u possessiv ħafna fuqha. Numru ta' membri tal-familja tagħha bdew jarfu illi Nizar mhuwiex il-bniedem li kienet jipprova jpinġiri lin-nifsu, però Margaret l-imħabba għamieta. Mbagħad bil-mod il-mod Margaret bdiet effettivament taraf illi fil-waqt li trid il-familja magħhuda. U hi kienet tgħidlu li aħna m'hemm xejn bejnietna, tibqax tiġri warajja jekk għandek tkellimni, kellimni biss bl-avukat. Dan l-individwu kien ta' ħsaru ta' detriment mhux biss għalih anki għal ulieda. Kienet reputata nieqsa minnhom ma stess filgħodok mieni, dakinhar stess li x'seba' tmien ta' filgħodu, u minnu fih bdiet tfittxija minħabba li l-mod kif daħlet l-informazzjoni ma kienux normali għall-avukat li ma tirritornax id-dar u tqanqar suspett minnu fih dwar lajbin tagħha. Però Nizar donnu din ma ċċettaħħiex u effettivament wasal biex jagħmel li jagħmel. Dan aċemplu li nhar it-19 ta' April 2012 u jiena aċċedejt fuq il-post fit-tlieta ta' waron f'sinar x'ġara. Il-post kien ħdejn it-tolli tal-Allis f'Baħar iċ-Ċaq fejn kien hemm karozza. F'din il-karozza instab katavru fuq il-sit tas-sewwieq. Meta jkollna kasek mhux naqbdu neżaminaw il-katavru mal-ewwel. L-ewwel nagħmlu importanti eżami ta' xena. Wara li fotografajna x-xena minn barra, ftaħna l-karozza u eżaminajna l-katavru. Is-sit ta' s-sowwieq kien riklanat lura, ir-ras kien qiegħed iserraħ mal-pilastru tal-karozza, bl-aspett oċipitali iserraħ fuq is-sit.
Però kien hemm xi ħaġa oħra importanti. Kien hemm dem li ħareġ mill-imnieħel. Part minnhom mexa lura fuq il-wiċċ u l-loġġja flajn il-xellugija. Mbagħad kien hemm part ieħor illi l-ħareġ mill-istess imnifsej u l-loġġja wara l-widna. Fl-istess pożizzjoni li sibna l-katavru. Tikkonkludi illi l-katavru kien oriġinarjament fil-pożizzjoni li r-ras tal-katavru kienet inklinata lura u lejn ix-xelluk għalhekk dak il-patt tad-demm. Mbagħad wara li ħareġ dak id-demm ġiet imdawra għall-pożizzjoni finali li nisibni aħna. Fil-fatt kien hemm indikazzjoni ċari li katavru iċċaqlaq wara l-mewt. Però dik kienet biżdejt għalina biex ovvjament iskatta l-investigazzjoni li għandha ssir wara sar l-eżami tal-katavru fil-kamra mortuarja externally ma kien hemm xejn sinjali ta' violenza li rriżulta mbagħad wara internally. Magrit inqatlet b'asfiksja, jiġri ġiet vgata. Però ġiet vgata b'mod mhux komuni. Fl-abjat tal-għajnejn kienu sabu dawk dak li seħulhom petikje. Petikje huma emoroġiji żgħar li normalment insibuhom fuq l-abjat tal-għajnejn, taħt il-pipel tal-għajnejn, fuq il-ħaddej u wara l-widnejn. F'dan il-każ kellha emoroġiji mhux ħażin ma kienu emoroġiji fl-abjat tal-għajnejn. Daw x'jistgħu jgħidu li kien hemm element ta' sfurzar jew asfiksja. Mhux kull min ikollu l-petikja jkollu asfiksja għax tista' tatas bil-qawwi, tisol bil-qawwi, tistrina bil-qawwi u jkollok l-asfiksja. Però mbagħad jekk xi ħadd jafsek minn onqok jista' jkoll jagħmellek asfiksja. Jekk xi ħadd jippinjalek sidrek jista' jkoll ikollok asfiksja. Però it-tip kif sabuhom u t-tip u l-kwantità kienu komuni meta xi ħadd jereq. Però Magrit sabuha nieġfa, ġo karozza, bl-ebda forma ta' ilma li vagħat fih. U allura minn hemm l-investigazzjoni kienet ħadet xejra serja biex wieħed jara din kif ġiet vgata. Kellek nara analiżi tal-onq biex naraw jekk kellek xi forma ta' strangulation, ma kienx il-każ. U minn hemm mbagħad, grazzi għax-xogħol li kien sar min-naħa tal-pulizija li fehmu x'kienet qiegħda tgħid il-mediċina forensika. Il-riżulta illi effettivament Nizar el-Gadi kien poġġa fuq il-kaxxa ta' Sider Magrit pressjoni enormi minn dak it-tip illi ma ħallix il-pulmun tagħha jonfoħ u jagħlaq. Ġifieri immaġina kien inti qiegħed bil-qiegħda fuq sit ta' karozza għandek persuna qiegħed fuqek, inti qed tipprova tirreaġixxi mhux qed titħalla u fl-istess taf li qed tmut. U taf li qed tmut. U qed tħossol mawġejja, u qed taraf li ġejja malajr. Għax int ma tistax tuħu nifs, il-pulmun qed jipprova jiċċaqlaq, però ta' kontrik qed jafas fuqek biex int żgur tmut. Dan l-att ippersista to an extent li din ma setax tieħu nifs u mietet kaġun ta' asfiksja palma semmen minħabba pressure fuq il-ċest. Magret inqatlet minn persuna li kienet tħobb. Magret inqatlet minn missieru li jeda. Mela tara l-mewt ġejja minn bniedem li kienet tħobb. Il-mewt għal jgħaddit Magret. Ma nixtieq għal ħadd laqsa l-dewwa tiegħi. Terribbli xokkanti. Hekk mietet Magret Mizzi. Wara li sar dan ir-reat, reat maġġuri dan, l-aggressur ħareġ mill-karozza u ma rritornax għax kieku rritorna fil-karozza kien ikollna it-trap li analizzanna Professor Black li analizza xogħol u janalizza biss dawn it-trabijiet. U tela. Mill-eżami li kienu saru jidher li l-persuna l-vittma kienet ġiet maqtura l-ħabta ta' nofs il-lej u s-sija ta' filgħodu. Kif spiċċaw baħar iċ-ċaq? Nixtiegħu dit-domanda tagħmilha Nizar el-Gadi. X'Doktor Magret ma tistax tiġibha. Moment kelmet kienet qalthom kellha ġen biex tmur id-dar għax kienet ħallet it-tfal weħedha. Xi sija qabel ma kellma spiċċa l-event kienet anke ċemplitilhom biex tinformhom illi daqs tirritorna lura d-dar. Tal-kompla jindika lilna qis iċ-ċirkostanzi ta' kif ġara l-każ. U rajna l-attività tal-vittma x'kienet dik il-lejla iġiet nieqsa wara farewell dinner li attendi għalih il-lejl ta' qabel kielu platters bl-idej, ġbanna ritratti li ħadu waqt l-ikla fejn mesħet idea, kellha anke tixxu sfida. Però minn kieda kollu, l-eżamijiet forensi ġifuqa, taħt id-wiefer tagħha nstab DNA ta'
ta' persuna maskili li kien predominanti. Kien il-persuna l-aħħa l-persuna li kellu kuntat maħħa. Eventualment il-rizulta li kien tal-ex raġel taħħa. Kien jgħidilha jien naf noqtolu ma ħallix traċċi. U tant ma nħallix traċċi li l-pulizija ma jaqbduni qatt. Hekk kien jgħidilha Nizar il-Qadi. Kien jgħidilha b'mod regolari. Mhux ta' darba f'mitqamar, mhux fis-saħna ta' argument. Kontinwu. Ta' kuljum. Inxxeda kulħadd, inkluż Margaret, fil-kawża ta' wara permezz tad-djarju tagħha. Kunna fuq il-post aħna kont inċemplulu s-raġel tagħha, inċemplulu, jaqtalna, ma jirrispondix. U għamilna 36 attempt biex inkellmuh. U minn dawn 36 kull ma rrisponda 5. Nizar il-Qadi minn għalih li hu kapaċi ma jħallix traċċi, anke minn għalih dak li kien bluff his way out of an interrogation. Is-suġġent li kelli miegħi dak iż-żmien kien qed ikellmu u qallu inti qallu fejn qiegħed. Issa suġġent kien fuq il-post. Qallu l-bot ħafna minnek qiegħed, la qallu inti fejn taf qiegħed jiena. Biex tgħid li qiegħed il-bot. Fil-verità għamel froġa u aktar wara kemm ħati. Meta kien ġi arrestat il-Qadi bħal donnu assuma x'evidenza ħansibu u tana storja biex jipprova jiġġustifika l-evidenza li sibna ma' dak li qed jgħidu. Meta kien sar ir-rapport kienu ċemplu mill-la sabir kara biex jaraw jekk kien xi jaf xi ħaġa fuq Margaret peress li kien rapport ta' missing person. Qallhom fuq telefon illi flgħaxija kienet marret idejh. Allu kien ġie ħdejja, ħabba s-CV, qallhom rajta libsa pulita, għalli saqsejta fejn qed sejra u ma qartlix, qalli ma rejġgħix rajt aktar. Ir-riżulta li qabel telaq rama ż-żarbun li kellu u sakemm tlajna li aħna hemmhekk minn kellu kont inċemplulu oġbu jitlaq minn hemmhekk kellu żarbun ramieħ u marx tara 60 euro żarbun minn buġibba. U niżel l-Sabir Kara. L-Sabir Kara beda isu ħassu ħażin u mod ikkalma. Din marti xiġifieri nqat li ġara kemm min inkwetat u wliedi. Reazzjoni ta' suppost raġel iħobb il-martu. Però anke minn hemm dittistona l-istorja. Se taħalla passi wara jħu, allura fil-mux għet nifem għat ma fimna għal-xiex tal-mi zarbun t-murti xie 60 euro. Għallax marra għarri biex nġibieħu emmek, għalli kelli bżon nbidlu. U għaf emmek. Kien f'dak iż-żmien qed jibda jilab mal-ewwel bid-diskors fuq xi xogħol u xi żarbun fejn kienu ma kienx. Meta saqsejna l-ewwel verżjoni, di darba kien differenti, ma qalx illi marret Margaret deħ, qal mort jiena ħdejha id-dar biex tipprinti għall-CV. U qed jgħid illi mar fejn id-dar tagħha fit-8 senja ħirġa kien bil-karozza, għamilla senja rikbet fil-karozza, ikkumplementa fejn li kemm kienet libsa polit, tagħna stampa li daw kienu on very good terms. Jiġifieri l-verżjoni minn fuq it-telefon għal meta ġie hemm kienet diġà nbidlet. Din kien fl-istess ġurnata dan. Jiġifieri ma l-ewwel il-verżjoni tiegħu stunat, impressjonanti. Meta mbagħad ġie l-interrogatorju hemmhekk din il-libsa tal-missier tal-familja ġifiri malaj ġiet fix-xejn. Plus, l-eventually mbagħad fil-fon sibna evidenza illi tikkontradixxih bil-kbir. Fil-fatt vera kien hemm kuntatt magħha u beda jiffitta biex tipprintjalu CV. Però dakinhar stess, u 99% kienet ir-raġuni kienet torbot ma li qalet illum ma qed nibżel jiġi wara hija u marriċ nuriħ fejn sejra. Bagħtet lu messaġġ biex tinfurmah illi kien hemm change of plans. Mhux ħan ipprintjaħħielek għax it-tifla ta' għamlet il-homework u mhix ħirġa mid-dar. Mela Margaret kienet għamlita promura li lilu ma torieħx li kienet ħirġa ibda biex. Tant kemm ma rridix torieħ illi anke l-mobile tagħha tfiet u ftemet momma qaltilha ħantik il-mobile tal-ħabiba tiegħi ikollok bżonn naqbadni fuqu. Kienu daqqu ftit it-tmieta fil-ħaxija xi ma tiftakar li kien beda l-ħabita tmieta tal-PBS marret tippikja lill-ħabiba tagħha minn ġewwa buġibba. U minn buġibba kienu marru il-Fortress Xemxija. Kienu waslu hemmhekk ftit wara 8:30. Fil-fatt ir-riżulta li hu kien kera karozza dakinhar għal ġurnata waħda biss. Meta kellimna l-karrenta l-qalulna li lilhom qalilhom li ġienhom hu missieru minn barra biex qogħod idawwarhom ma' Malta, lilna qalilna krija ġust għax krija u tagħna storja fejn qed jgħidu li kien dik il-lejla qal li Marsa Paċi fil-taqama Russa, ħarreġ ma' din ir-Russa,
il-Russa qartu marriċ noqgħod paċi fil-li marritu mmur lej buġibba, fil-fatt anke buġibba għal mort hemmhekk biex nagħti s-sivil tax-xogħol għatlux sens tagħmel ħireġ ma tfajla tmur bis-CV u tgħod iddur buġibba, l-iswa tiegħu ma kienet tagħmel sens xejn. Ovvjament ir-raġun tagħna fejn buġibba qalilna għax hu ħalla karozza parkjata fejn Fire Cinema u kellna xhud li ra karozza tiegħu hemmhekk fis-sija ta' filgħodu. U hemmhekk għaddiet hemmhekk minn hemmhekk biex ovvjament ġabret lill-ħabiba tagħha u dik għalina fimna li hemmhekk qed tiffollowja. Sabetu fil-karozza kif ħarġet mill-ikla. Ċejn li xibqa' fik, ma inti ir-relazzjoni intemmet, perikolus, għoddu ġa prova jifgak. Imkeċċi mid-dar tommuk u tammissirek biżgur ma ġax ikun hemm dan l-inċidenti, mort tikol ma tax-xogħol, bla problemi ta' xejn, tidħol fil-karozza tiegħek u ssibu ġol karozza. Jaħsdek. Ejli xibqa' fik. Għalbidu dik ma qalilniex li kien ix-xemxija, da minna tliet xhur għaddejjin bl-istqarrijiet. Police bailer ġejġi x'kull darba itina storja għax nikxfu karta fuq evidenza u jbiddelna għall-istorja biex għedinna dik għax hekk u dik għax hekk u nerġgħu ninvestigaw l-istorja li jkun tagħna. U dik kienet waħda minnhom. Sa tgħid ta' filgħodu, ta' komplejna nsegwu l-passi tiegħu, sa tgħid 10 din li kien, daħal ġo pastizzerija Paċevil, San Ġiljan u Marit Dobba Lighter. Saħna kellna l-handbag nieqes u l-mobile tagħha nieqes. U saqsejnieh dwar dan. Tara ċertu tweġibiet li taħ lill-Ispettur Arno fosthom ir-raġuni għalfejn hu ġor lighter meta ma jpejjibx. Fissa tiegħu ta' filgħodu wara l-qtil issa mar jiddobba lighter bniedem illi ma jpejjibx. Dak iż-żmien llum il-ġata ma nafx jagħmlu ma jinteressanix, però dak iż-żmien ma kienx ipejjeb. Stenejnieh imur lura u mar lura tal-pastizzi, però mar lura briħa qawwija ta' fwieħa. Lura, u fatt tant illi xammu tal-ħanut. Meta rajna hekk aħna suspettajna u saqsejna fuqha però ma mettix, ir-raġuni tal-lighter kienet biex jaħraq l-handbag tagħha bil-mobile kollox bħala evidenza li stajna nsibu aħna. Però meta saqsejni għalfejn it-lighter qal biex imur fejn il-baħar u jipprovejt tant tan-nisa biex joqgħod jitlobhom qabdilhom sigarett. Tweġibiet puerili, tweġibiet infantili, tweġibiet li juru ċertu ardi taġni. F'naħsibtu qed jiċċajta meta qalli din l-istorja qed l-ġifieri jekk qalli jew ġimbu fuq il-mara, tmur fuq mara qalli tixħalla lighter biex forsi titlobha tiċqabdel sigarett għal għalhekk ritt tal-lighter qalli biex nipprova nsib mara. L-istorja tiegħu it didn't fly, stunat mal-ewwel. Ovvjament faċċajnieh bil-fatt li dar rieda biex jaħraq, fil-fatt kellu jitfaxxa b'ammont ta' fwieħa fuqu, probabbilment inneħħi ir-riħa taħruq, però ovvjament qatt ma mettiha. U x'kienet ir-relazzjoni tiegħu fl-awla? Eni, zara, għadi, tul il-kas kollu kammu, cool. Veri, cool ta' vera. Għatma wera rumors? Ma' naħsib laqsi jafxini li kalma rumors, nżara, għadi. Ma' għandi dubi tijek jem jafxini. Taħseb li kienet tikteb għax kienet tibza li xie darba għat joqtola? Ta' men sens eħe. Dan kien bitu jistess. Fi notamente taħħa li kienet taħdi minnu, minn dak li kien allegatament jgħidela u stess. Jekk ma tkunx tiegħi, ma tkun ta' ħadd. U ma kienx qed jaċċetta l-fatt li din telqitu. Taħseb li kien iħobba hu? Na ma naħsibx. Kważi ċert li qatt ma ħabba. Għalija opinjoni ngħidlek li le, għax anke kif kien iġib ruħu waqt l-istqarrija, anke l-paroli żejjed li kien jgħid għalli jaħfrilhawx, għalli jaħfrilha ħin kollu sejjerek, għalli jaħfrilha u tgħidlu xi ħaġa semmi, ieħ għalli jaħfrilhawx kien jagħmilek. Xokkant ukoll meta effettivament għeddet l-Ispettur Arno. Wara li kien għadu kvin stabħati u nata sentenzi ta' għomur il-ħabs. Kien prova dak il-ħin li kif kien bilu jifqa. Ipponta subajħ forma ta' pistola li jisur Arno. Ipponta subajħ lejja u għajja ta' fl-awla. Kien hemm diversi nies li semgħu. Dan għadu kvin stabħati u nata pina tal-għomur. You're next. Xi tfisser? Jiġifieri qisu qed jgħidlu inti miss. Mhux qisu, hekk qallu. Kien hemm xi ħadd qabli u rajh irdlu kun jien. Tfisser ħafna. Dak hekk ġa pruħu. Quddim kulħadd biex nikkwota kliem il-mama ta' Margaret kif intemm il-ġuri, Mrs. Mifsud fil-fatt f'tmien tal-ġuri kienet indirizzat il-niżar għadu issa fl-aħħar tajt xogħlek li ħatibqa' Malta għal-omrok. Nemmen li jekk qatt ma għamlet żballji f'ħajjitha, l-uniku żballji għamlet kienet li rridet tiġi lura. Din x'ridet? Ridet il-missieru lieda jkun fl-istess pajjiż biex wlieda jitrabbew ma' missierhom. Nistgħu ngħidu l-żball, wara kulħadd taref, m'għandix dubju li l-familja Mifsud markata dit-telf, però l-ħajja titkompli. Jibsa kemm jibsa titkompli.